B'investiment ta' madwar 15 miljun euro l-iskola primarja ta' San George f'Ħal Qormi se tiġi konvertita f'waħda aktar moderna attrezzata b'aktar minn 30 klassi u faċilitajiet ġodda adattati għallum il-ġurnata li minnhom se jgawdu kemm l-istudenti kif ukoll l-edukaturi. Waqt żjara fuq il-post fejn ra x-xogħlijiet li qed jitwettqu mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' għada l-FTS, il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Byron Camilleri qal li dan il-proġett jagħmel parti minn investiment usa fl-infrastruttura edukattiva nazzjonali, inkluż biex ikunu iżjed aċċessibbli skont il-ħtiġijiet tal-lum. Ninsab l-iskola ta' San George Ħal Qormi l-iskola primarja li għaddej xogħol estensiv ħafna mill-Fondazzjoni tal-Iskejjel tagħna. Dan jinkludi li fil-waqt li l-qoxra tal-iskola inżammet fir-realtà qed tinbena mill-ġdid illi mbagħad ħajati diversi faċilitajiet lill-istudenti li ser jibdew jużawha. Ġifieri mhux biss klassijiet tradizzjonali, imma wkoll sala ġdida, faċilitajiet sportivi, kif ukoll il-klassijiet kollha ser ikunu bl-air conditioning. B'dan il-mod nistgħu nagħtu l-aqwa ambjent mhux biss lill-istudenti, iżda lill-għalliema u lill-ħaddiema kollha. Meta jittesta l-proġett l-iskola wkoll se jkollha spazji dedikati għall-arti u l-mużika f'imkien ma' klassijiet multisensorjali, psikosoċjali u għall-iżvilupp personali u soċjali. Se jiġu installati wkoll sistemi ġodda tal-elettriku, ilma u dranaġġ, internet, kameras, alarms tas-sigurtà u sistemi ta' protezzjoni kontra n-nirien. Il-proġett se jinkludi wkoll miżuri biex jitjieb l-effiċjenza enerġetika tal-binja. Dorin Camilleri, Chief Financial Officer tal-FTS, qalet li l-proġett wieħed ambizzjuż u li l-iskola kellha bżonn intervent estensiv biex tkun tista' tilħaq il-ħtiġijiet edukattivi tal-lum. Il-proġett huwa maqsum f'żewġ fażijiet sabiex l-istudenti jkunu jistgħu jużaw nofs l-iskola sakemm ix-xogħlijiet qed isiru fin-nofs l-ieħor. Fil-waqt illi żammejna il-faċċati tal-iskola kif ukoll il-qoxra tal-binja, qed isiru interventi estensivi bħal pereżempju it-twaqqih tas-soqfa antiki fl-iskola u l-bini mill-ġdid tagħhom, bini ta' sular ġdid fuq partijiet mill-iskola, xogħlijiet infrastrutturali oħrajn, kif ukoll faċilitajiet kollha ġodda inklużi l-amara, l-aperturi kif ukoll iż-żoni esterni. L-ewwel fażi tax-xogħlijiet mistennija titlesta fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla filwaqt li l-proġett kollu jkun komplut waqt is-sena skolastika 2027-2028.